L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom u l-daw kollha li qegħdin jarawna u jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ġibarna fl-imkien hawnhekk id-dar ta' Marija biex niċċelebraw din l-Ewkaristija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru kemm huma kbar. Il-bieraħ stess kont qed naqra. Dejjem titgħallem u dejjem tipperswadi ruħek ta' merti ta' quddiesa kemm huma kbar quddiem Alla. Mhix ċajta. Hawnhekk fuq dan l-artal, fuq din l-irħama, ser nagħmlu nġeddu dak li ġara fuq il-Kalvarju mingħajr it-tixrid tad-demm però. Hemm żewġ kelmiet bil-Grieg il-bieraħ. Il-katabasis u l-anabasis. Dak li niżel minn fuq il-katabasis min naħa tal-artal jitla l-fuq l-anabasis anabajnu u jiltaqgħu fl-imkien quddiem Alla, il-merti ta' quddiesa. Għalhekk nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom. Min naħa tiegħi se noffru l-quddiesa għar-Ruħ George Gallia. Illum l-erba' ġurnata ferjali u se nagħmlu l-quddiesa għad-Nuru Glorja ta' San Giuseppe fejn nitolbuh mod speċjali għall-familji tagħna. Inti t-triq li twassalna għand Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lena tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inta fdajt il-misteru tas-salvazzjoni kemm fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsien ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħal kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Alla ma dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem għal-ġid tagħhom. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, ħuti, l-Ispirtu minn naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna aqqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnijiet li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu bit-talb tiegħu jidħol għall-qaddisin skont ma jrid Alla. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu f'kollox jaħdem it-tfid tal-ġid tagħhom. Għax lil dawk li huwa rrafhom mill-bidu ippredestinhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ġbija ta' ibnu, ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li predestinhom sejħilhom ukoll, lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll, lil dawk imbagħad li ġustifikhom igglorifikahom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Fit-tiba tiegħek nittama mulej. Ħares u beġibni mulej Alla tiegħi, għati d-dawl lill-għajnejja li ma naqax fir-raqda tal-mewt, li ma jgħidx il-għadu tiegħi elibtu, li ma jifirħux l-edewwa għax jarawni notor flimkien, jiena fit-tiba tiegħek nittama mulej. Imma jien fit-tiba tiegħek nittama
tifraħ qalbi għall-għajnuna tiegħek. Nanni lil-mulej għal-ġid li għamilli flimkien, jiena fit-tiba tiegħek nittama mulej. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla se jħinna permezz tal-Evanġelju biex ikollna sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien huwa u sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda jgħallem f'xi bliet u irħula. U kien hemm wieħed qallu mulej jaqgħu ftit huma dawk li jisalvaw. U Ġesu weġibhom, tħabtu biex tidħlu mill-bib id-dejjaq, għax kif ngħidilkom jien ħafna għad ifittxu li jidħlu u ma jirnexxilhomx. Għax meta sit id-dar ikun qam jagħlaq il-bieb, intom tibqgħu barra u tibdew tħabbtu il-bieb u tgħidu, mulej iftħilna. Iżda hu iweġibkom u jgħid, ma nafx mnejn intom. Imbagħad taqbdu tgħidulu, kilna u xrobna miegħek aħna u int għallimt fil-pjazzett tagħna. U iwieġeb u jgħidilkom, ma nafx mnejn intom, morru minn qudiemi, għax il-koll morru minn qudiemi, intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tagħżiż tas-snien, meta taraw lil Abraham, lil Iżak u lil Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom imkeċċijin il-barra. U jiġu nies mill-vant u mill-pument, mit-tramuntana u min-nofsinhar u joqogħdu għall-mejda fis-saltna ta' Alla. U waraw hawn minnu tal-aħħar u għad ikun l-ewwel u hawn minnu tal-ewwel u għad ikun l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Nagħmel riflessjoni għadna dejjem naqraw littra li San Pawlu lir-Rumani. Smajna hekk ara ħuti. L-Ispirtu min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. L-ewwel nett, il-kelma spirtu hawnhekk hija capital letter. Ispirtu. Mela mhux jirreferi la għall-ispirtu tal-whisky. Spirtu, ma spirtu ngħidulu, jew spirtu tal-kuċiniera, spirtu. Imma San Pawlu qed jirqal l-Ispirtu Santu kapital. L-Ispirtu min-naħa tiegħu, mill-qawwa tiegħu, mill-kapaċità tiegħu se jagħmel? Jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Mena, imbagħad ikompli ċarata, ħankompli naqra. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss. Imma, ħajrepeti, l-Ispirtu, ara kemm hu sabiħ, jidħol għalina bit-talb tiegħu. Mena, San Pawlu qed jgħidilna, taqtawx qalbkom. Mela, San Pawlu qed jgħidilna, taqtawx qalbkom. Mela, San Pawlu qed jgħidilna, taqtawx qalbkom. Mena, San Pawlu qed jgħidilna, taqtawx qalbkom.
tippreokkupawx iż-żejjed lilkom infuskom. M'intomx weħidkom. Ejn ruħek, ipprova għamel tajjeb. Imbagħad hemm l-Ispirtu Santu li jgħinek, li jimliek bil-ħila u bil-kuraġġ. L-Ispirtu stess jidħol għalina kemm huwa kliem ta' faraġ. U huwa ħut dan l-Ispirtu Santu li għadu imexxi l-Knisja ta' Kristu. L-Ispirtu Santu li għadu jżomm maquda il-Knisja ta' Kristu. Inqas f'Mejju li għadda. Għax l-affarijiet taħseb fuqhom taħseb. Kenna elezzjoni tal-Papa. Ftit li xejn, kważi xejn, ma konna nafu bil-Kardinal Leprevost. Patri Agostinjan, imbagħad isir isqob, imbagħad jagħmlu Kardinal Franġisku għamlu. Fl-aħħar konċistorju, spislu qallu inti se tkun warajja. Imbagħad fuq kardinal min nebbaħhom biex iġibtu terz u jażlu il-dan il-kardinal partikolari f'qasir żmien l-Ispirtu Santu li għadu mal-Knisja li jgħidilna San Pawl l-Ispirtu Santu jenna min jaf kemm tħabtu il-min san ikteb, il-min san għamel Papa. L-Ispirtu Santu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna, imma nafdaw fih. Imma nqedu l-fiduċja tagħna fih. U ħajarġa jirrepeti. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu Santu. Biex hu jagħtikom l-għajnuna. Kemm huwa kliem sabiħ li ħallik timxi l-qudiem u jidħol għalik bħal ma għamel mal-qaddisin sa nfakruhom kalla jrid nhar is-sibt mal-qaddisin skont ma jrid Alla. Paragrafu ta' bniedem imdawwal mill-Ispirtu Santu kemm trejt San Pawl, imma kemm bniedem bravu għarif. Kemm bniedem dak minn Tarsu tela Ġerusalem, minn Tarsu mar Ġerusalem biex jispeċjalizza fl-istudju tal-Iskrittura taf. Għalhekk mar Ġerusalem u kun jista' jieħu titlu ta' Rabbi. U jgħid li huwa studja tgħallem f'riġlejn ir-Rabbi Gamaliel. Gamaliel kien wieħed mill-iktar professuri qawwija fi żmien Ġesu u fi żmien San Pawl. Mara hemmhekk jitgħallem, jispeċjalizza San Pawl. Għalhekk imbagħad kien jaf x'għandu jikteb plus l-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Allura ħalli ma nitbedux, ħalli ma niżvijawx. Ejjew nkomplu ma naqtgħux qalbna. Għamel ejn ruħek, ejn ftit ruħek, ftit tibżax, ejn. Imbagħad Alla jgħinek. L-Ispirtu Santu jagħtik il-qawwa. Min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna, fin-nuqqas aħna għandna nuqqas ta' ħila, ta' kuraġġ, ma nafux, nafdaw fl-Ispirtu. U dan żgur li jmexxina fit-triq it-tajba, it-triq tal-konsolazzjoni. Inqumu bil-jifqa. Bħala poplu tal-Alla, aħna mixja lejn il-milja tas-salvazzjoni, don ta' Alla il-Missier. Sabiex il-fidi tal-poplu nisrani tieħu l-qawwa mill-liturġija ħassir xhieda fil-mixja tiegħek nitolbu.
sabiex il-poplu ludi li kien l-ewwel li jirċieva s-salvazzjoni jiftaħ qalbu għat-tagħlim ta' Kristu nitolbu. Sabiex fil-hemm tal-ħajja is-salib ikun sinjal ta' rebħa li kiseb għalina Kristu nitolbu. Għall-erwieħ li qegħdin jissaffew sabiex inti teħlishom u tagħtihom il-premju ta' dejjem nitolbu. Walla missier iqaf mal-poplu tiegħek fi triqtu lejn is-sema u għatih l-għajnuniet li tant għandu bżonn bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bit-tiba u l-qima qiegħda l-ibnek il-waħdini imwielet minn Marija Verġni, hekk ukoll aħna ikun jistħoqilna naqduk b'qalb safja fuq dan l-artal bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nitsu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr u nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li jintajtu barus lill-Verġni Omm Alla. Il-qaddej fidilu għaqli li jint qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' Missier iħares il-libnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Ġesu Kristu Sidna. Beħ ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet, mas-serafini u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Mulej Alla, ismewwiet u l-art, Osanna, imbirek minn ġej, Osanna fil-ola, Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs. Raddi l-ħaj qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan.
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. U Alla tiegħi. Ekkol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajl, tal id-disċipli juqal, ħudu biex orbu minnu il-kol. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi, u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddej tiegħek George Gallia. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna tiġi saltnatek, ħobżna ta' kull, aħfrinna dnubietna. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli. O Ġesu Ewkarestija, kun inti l-ferħ u lena ta' ħajt nitolbu. Bil-ferħ tat-tifkira li qegħdin nagħmlu fġieħ San Giuseppe, tmajtna mulej bl-ikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina d-doni li kollok tiba jogħġbok tatina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Artu se mari faħru, Mata Reġina, l-akbar fer it-nejja